bil-forsta li tixtieq din il-ħajja bħal misteru sama kwadru komplut sa mill-ewwel nifs li tieħu sama tmut għażiż fit-tur sawwarni b'idejk kapola fur ħilli nsir taħt għajnejk għad il-kulur ċarku skur jien ma nibżax ħajt inħalli f'idejk jekk qed taħseb li ma jitkellimx għandek żbar għafta fih jekk ma tifhimx tara l-koba tinħar għati ċans tużamni rib tarax qalbek tatax għażiż fit-tur sawwarni b'idejk kapola fur ħilli nsir taħt għajnejk għad il-kulur ċar jew skur jien ma nibżax ħajt inħalli f'idejk ħajt inħalli f'idejk. Grazzi.